Huwa importanti li l-Partit Nazzjonalista jkompli jsaħħaħ il-ħidma tiegħu għaliex il-Labor ma jistax jibqa' jgħaddi romblu minn fuq kulħadd. Sostna dan il-President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Mark Anthony Sammut kif il-ħadd filgħodu se jkun qed jitlaqqa l-Kunsill Ġenerali wara li din il-ġimgħa saru 5 assemblej bis-sem tal-Kunsillieri. Waqt il-programm Net Live, Mark Anthony Sammut fisser kif fl-aħħar sena, grazzi għal ħidma tal-Partit Nazzjonalista, saret l-inkjesta pubblika dwar il-każ traġiku ta' Jean Paul Sofija. Il-poplu rebaħ lura l-isptarijiet ingħataw il-flus lura lin-nies li ġew misruqa mill-kontijiet tad-dawl filwaqt li ġiet imwaqfa l-liġi tal-abort għaliex kieku kien għal-Labor din għaddiet mill-Parlament. Min jgħid li l-oppożizzjoni mhix effettiva u nħares lura lejn dis-sena biss u wkoll insib 4 stanzi importanti illi għamlu differenza wkoll fil-ħajja tan-nies finalment. U għalhekk importanti li nkomplu nsaħħu l-ħidma tagħna u li issa f'dawn l-elezzjonijiet li ġejjin nuru illi qegħdin hemm u li l-Partit Laburista m'għadux dik il-forza invinċibbli li jagħmel li jrid u li jaħseb li ħadd ma jista' għalih u li jista' jgħaddi romblu minn fuq kulħadd. Sammut għadda dawn ir-rimarki sabiex ifisser kemm huwa importanti l-vot ta' 8 ta' Ġunju. It-triq lejn din id-data tibda mill-ħadd bil-ftuħ tal-Kunsill Ġenerali, sessjoni plenarja li hija miftuħa għal kulħadd. Imbagħad il-ħadd ta' wara se ssir il-maratona ġbir ta' fondi brisq il-Partit Nazzjonalista. Filwaqt li fl-ewwel ta' Mejju titnieda uffiċjalment il-kampanja elettorali bl-attività fi ġnien l-Arusa tal-Mosta.